Aktar ma jgħaddi żmien aktar qed jiżdiedu l-kundanni għal mod kif il-Gvern ħallat l-isptarijiet pubbliċi, l-Isptar San Luqa, l-Isptar Kerin Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex fidejn il-privat, għalkemm minn dan il-kuntratt pajjiżna mhu qed jieħu xejn. Tal-istess idea anke l-preżentatur tal-Midja Laburista Mario Tabone Vassallo li saħansitra qal li tal-Vital spiċċaw jerdaw il-ħin kollu minn fuq il-poplu Malti Wawċi wara li l-Gvern tom il-flus biex imexxu l-isptarijiet meta huma suppost kellhom jinvestu l-miljuni. Madankollu spiċċaw xorta baqgħu jitkarbu fuq il-Gvern. Dawna ishom tal-Vital żur ġejjin li l-Gvern jtihom il-flus biex imexxu l-isptar u biex jimpjegaw il-ħaddiema. Mbagħad jgħidu ma l-ħaddiema jkollok tħallasom intu u r-reċapri tagħmlu intu xek. Jerdaw il-ħin kollu minn fuq dar il-ħaddim. L-attivista veteran Mario Tabone Vassallo għamel din id-dikjerazzjoni fuq l-istazzjon tar-radju tal-Partit Laburista meta ngħaqad ma' diversi opinjonisti li issa qed jirrikonoxxu dak li ilu jgħid il-Partit Nazzjonalista dwar l-iskandlu tal-Vitals. Iżda quddiem dan kollu, il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela qed jagħżel li jibqa' stinat u jwebbes rasu billi ma jipprova jagħmel xejn biex iwaqqaf dan il-kuntratt. Aktar u aktar issa l-inkixef kif Stewart għandhom rabta mal-kumpanija Qter, l-istess kumpanija li tat l-eluf konsulenzi lil Joseph Muscat. Fi sviluppi oħrajn, skont il-Gazzetta Malta Today, it-tmexxija ta' Bela qed tittama li l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija jirbaħ il-kawża li fetaħ fil-qorti biex jevita li jagħti l-miljuni matluq tas-sidin barranin. U dan minkejja li l-istess Gvern ta' Bela għadu kif ivvota biex ta' Stewart Healthcare li ħadu l-isptarijiet minn tal-Vitals jingħataw aktar miljuni ta' euro. Fil-kawża tiegħu Adrian Delija qed jitlob li t-isptarijiet jerġgħu jingħataw lill-poplu. Barra minn hekk Delija u l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek fetħu protest ġudizzjarju flimkien biex il-qorti tara li tinżamm ir-responsabbiltà minn kull min hu involut f'dan id-deal skandaluż.